L-ispezzjonijiet li jsiru mir-Reġistru ta' Negozju ta' Malta, il-Malta Business Registry, żdiedu b'85% matul is-sena li għaddiet. Dan tħabbar waqt il-pubblikazzjoni tar-rapport annwali u d-dikjarazzjonijiet finanzjarji tar-Reġistru għas-sena li għaddiet. Is-sezzjoni tal-konformità fih dan l-Uffiċċju tar-Reġistru spezzjonat in-negozji sabiex ikunu konformi ma' regolamenti dwar ir-Reġistru tas-sidien benefiċjarji skont ir-Regolament 12 tal-Att dwar il-kumpaniji. Ċifri uffiċjali juru li matul l-2021 saru aktar minn 1500 spezzjoni, ekwivalenti għal żieda ta' 85% fuq is-sena ta' qabel. Matul l-istess sena ir-Reġistru żied ukoll il-proċeduri ta' skrutinju ta' diversi persuni b'konnessjoni ma' kumpaniji, fost dawn żdiedu bi 28% l-każijiet ta' skrutinju ta' diretturi proposti u b'20% tal-azzjonisti. Saret ukoll valutazzjoni mill-istess sezzjoni fil-konfront tal-benefiċjarji tal-kumpaniji b'ħidma konġunta mal-awtoritajiet u l-istituzzjonijiet lokali. Is-sezzjoni legali u għall-infurzar fih dan ir-reġistru fetħet 66 kawża matul l-2021, 16 minnhom ġew deċiżi matul l-istess sena u waslu biex kumpaniji jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom permezz ta' dokumenti u multi mħallsa. Dan fil-waqt li saret ukoll ħidma biex jiġu proposti emendi fil-liġijiet biex ikun jista' jkompli jissaħħaħ l-infurzar kontra l-ħasil tal-flus. Matul is-sena li għaddiet ir-Reġistru Malti tan-Negozji kiseb il-premju prestiġjuż tal-HR Quality Mark għall professjonaliżmu, il-kompetenza u l-kontribut tal-funzjoni tar-riżorsi umani għal sena oħra konsekuttiva. Il-kap eżekuttiv tar-Reġistru Dr. Geraldine Spiteri Lucas stqarret li l-anaħari tar-Reġistru huwa li jipprovdi serħan il-moħħ lill-komunità kummerċjali filwaqt li jissalvagwardja l-ġurisdizzjoni Maltija. Hija nnutat ukoll il-bidla fil-kultura fis-settur hekk kif il-bidliet implementati mir-Reġistru qegħdin jintlaqgħu tajjeb. Fl-aħħar nett Spiteri Lucas appellat lill kumpaniji, lill prattikanti u lill fornituri tas-servizzi biex jaraw l-Reġistru bħala sieħeb essenzjali li jgwidhom fil-ħidma tagħhom. Il-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri faħħar il-ħidma li wetta r-Reġistru u qal li dan laħaq il-miri neċessarji. Qal ukoll li flimkien mar-Reġistru jinsab impenjat biex l-isfidi ikomplu jiġu indirizzati bl-aħjar mod possibbli.